parti kienet kbira Għamma b'sarta li għaxinu ġej Bedda l-inkwit mal-maratti għaj Naħseb aħjar baqa Brussel Għaxxal kem kulħat moħħu b'Joseph Ifissajt blikraħ fuq Michelle Oh, me oh my, you make me sigh, you're such a good-looking woman Is-sur Muscat il-fortunat, mux tabxin dejjem eċitat Dan il-partit kemm għandu ġid, jistajlu f'xi telenovela Għandu l-Justin Lawċija, l-Elena Safarija, l-Michelle u l-Tonija Bella ċabdu xaqsam Tonija Bella Fil-diska ma nafx imma fejn jidħol jaqsam dak Isma' ħej, imma fuq tagħna ma ċej, all right? Tejna ċans, jiebi, ma tafx jina għuna kollox bil-mod easy. Ħanajdek fuq tagħkom ukoll. Kompli mela. Jekk immorru x-xaqli pal-oħra U imsu wkoll fortunat Għandu l-Kejti marra sabiħa Dan żgur ma jista' jiġħdu ħadd Kull fejn imur iġorra miegħu Bħal Joseph Wenzu għandu ġojjel Żgur li kieku kienet tampari Nifissa bħal ma milt fuq Michelle Oh me oh my, you make me sigh, you're such a good-looking woman Is-sur Gonzi fortunat li għandu l-Kejti bix-xortjat Mill-bqija ftit jaqtaw l-abtit jistajlu qiegħed f'tejatrin Għandu l-Ġovanna Lawċija li s-saħħara tal-bidnija lil-Dolores u lil-Puliċin Issa Puliċin x'għandu x'jaqsam Puliċin? Għax dak fejn jidħol jaqsam